Fil-ġurnata tal-Ħadd saret l-attività nazzjonali mixja mal-President bil-parteċipanti jimxu mill-Palazz ta' San Anton sal-Palazz tal-President fi Pjazza San George fil-Belt Valletta. Tul din il-mixja annwali inaqdu eluf ta' persuni flimkien ma' bosta persuni distinti oħrajn fosthom il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg flimkien ma' Sara Bajjada, il-Prim Ministru Sinjura Bela kif ukoll bosta membri parlamentari miż-żewġ naħat tal-Kamra. Mal-wasla fi Pjazza San George saru għadd ta' diskorsi minn persuni oħrajn fosthom il-President ta' Malta Mirjam Spiteri de Bono fejn qalet li l-ġenerożità tal-poplu Malti u Awċi ser tibqa' bżonjuża hekk kif il-mart fil-familji iġib ħafna problemi finanzjarji, psikoloġiċi u oħrajn. Kien hawnhekk fejn appellat biex laqda l-intweriet f'din l-attività tibqa' tintwera ma' kuljum li għaddi. Illum qed traxxax ix-xita. Mejnu fil-bżonn jistenna li dakinhar tal-istrina traxxu ftit tama. Dawk il-flejjes li niġbru dakinhar jagħtu ħafna tama u jtaffu ħafna mid-batijiet ta' min ikollu sitwazzjonijiet li jinħtieġu l-għajnuna. Nirringrazzjakom minn qalbi u persważa li dakinhar tal-istrina il-poplu jerġa' jingħaqad aqoċċa waħda biex juri li fejn hemm il-bżonn ikun ta' spalla. Intant il-kap tal-Partit Nazzjonalista flimkien ma' Sara Bajjada u ċkejken Sem qal kif din l-attività turi kemm il-poplu Malti u Awċi għandhom qalbhom tajba quddiem dawk l-aktar fil-bżonn. Apparti minn hekk Alex Borg qal li l-poplu jeħtieġ ikompli jingħaqad sabiex il-benefiċċji u l-għajnuniet jaslu għand kulħadd. F'din il-mixja tant importanti li tagħti bidu sabiex fl-aħħar nispiċċaw bl-istrina li hija tant kruċjali biex inkomplu nuru l-qalb tant tajba li għandna tal-poplu Malti u Awċi biex inkomplu nagħtu l-għajnuna il dawk li jkunu fil-bżonn. Inħeġġeġ biex inkomplu nuru il-qalb tagħna l-Maltin u l-Awċin billi nagħtu kontribut il dawk li nqas fil-bżonn sabiex verament ħadd ma jitħalla lura. Indirizza wkoll dawk preżenti l-Prim Ministru Roberta Bela u anki l-Arċisqof ta' Malta Charles Scicluna. Mal-wasla fil-Belt fi Pjazza San George kien hemm varjetà ta' attivitajiet għall-familja kollha b'logħba tfal, ikel u xorb kif ukoll divertiment u mużika.